L-ekonomija Maltija mistennija tikber fi 3 snin li ġejjin, bis-sena d-dieħla mistenni tkabbir ekonomiku b'saħħtu ta' 6.5%. Dan joħroġ minn rapport tal-Bank Ċentrali ta' Malta li rreveda l fuq il-previżjonijiet tiegħu għat tkabbir ekonomiku għal kull sena sal-2023. Il-Bank Ċentrali jistma' li din is-sena l-ekonomija se tkun kibret b'6%. U hekk is-sena d-dieħla l-ekonomija se tikber b'6.5% fost l-oħrajn. Ir-reviżjoni l fuq fejn jidħol it-tkabbir ekonomiku għal din is-sena u d-dieħla hija xprunata primarjament mit-tkabbir aktar b'saħħtu fl-investiment u l-konsum tal-gvern u minn irkupru aktar b'saħħtu fil-konsum privat. Barra minn hekk l-esperti tal-Bank Ċentrali innutaw li l-andament fit-turiżmu u mistenni li jkun aktar pożittiv din is-sena milli kien antiċipat qabel. Ir-rapport jitkellem ukoll fuq is-settur tax-xogħol u jsemmi kif din is-sena dan il-qasam kien wieħed b'saħħtu. Il-Bank Ċentrali jinnota l-isfida ta' noqqas ta' ħaddiema, iżda jingħad li għas-sena d-dieħla u mistenni li tiżdied ir-rata fit-tkabbir tal-impjiegi, anke minħabba l-fatt ta' żieda fl-attività ekonomika mistennija għas-sena d-dieħla. Intqal ukoll li din is-sena tkabbir ekonomiku kien xprunat mid-domanda domestika, filwaqt li l-esportazzjoni netta hija mistennija li tħalli impatt negattiv ferm iżgħar fuq it-tkabbir fil-prodott domestiku gross meta mqabbel mal-2020, hekk kif id-domanda minn barra qed tirkupra. Għas-snin li ġejjin id-domanda domestika hija prevista li tkompli tixpruna tkabbir fl-attività ekonomika, speċjalment minħabba tkabbir fil-konsum privat. Fl-istess waqt il-kontribut tal-esportazzjoni netta huwa mistenni li jsir pożittiv, u dan jirrifletti normalizzazzjoni fit-turiżmu u tkabbir kontinwu fid-domanda minn barra. Saħaq ir-rapport tal-Bank Ċentrali li nnota kif l-irkupru ekonomiku f'Malta huwa wieħed li qed jinħass u se jkompli jiġi esperjenzat. Dwar il-finanzi tal-Gvern intqal li d-deficit mistenni jonqos u sa sentejn oħra jinżel b'aktar minn 2/3. Dan apparti li fl-2024 id-dejn tal-Gvern imqabbel mal-gross domestiku gross mistenni jilħaq f'livell 61.1%. Dan ikun kważi 10% inqas minn dak li kien fl-2011 fi żmien Gonzi PN fi kriżi finanzjarja ferm inqas kbira minn dik tal-pandemija. Bħalissa l-pis tad-dejn ta' pajjiżna huwa iktar minn 3 darbiet inqas minn pajjiżi oħrajn Ewropej.